Tlesta irrestaw tal-istatwa titulari tal-Immakulata Kunċizzjoni f'Bormla. F'dan irrestaw l-istatwa tnatfet mill-interventi li sarula ma' żminijiet u nkixef il-lewn oriġinali tagħha waqt li ġiet preservata snin li ġejjin. Jingħad li din l-istatwa nħadmet fl-1680 minn Swor Maria de Domensis f'Sok ta' Siġra tal-Ħarrub li fuqu jintqal li deret il-Madonna. Madan kollu id-dera preżenti tal-istatwa inatat fl-1905 meta l-istatwa inksid bil-fidda ma' stizz u nżammew biss ir-ras li dejn is-saqajn u s-serpent fil-bażi tal-istatwa. L-istatwa kienet intbatet għandi d-ditta f'Milan ta' Antonio Gezzie Figli li wettqu l-alterazzjonijiet fuq disin ta' Abraham Gatt. Fis-snin 80 din l-istatwa sarula xi ħsarat wara li ntlaqtet minn wajer tad-dawl u sarula xi alterazzjonijiet oħra. Fil-fatt, il-restaw li sar taħt it-tmexxija tar-restawratriċi Valentina Lupo mill-kumpanija Atelier del Restauro neħħa dawn l-interventi u kixef ix-xogħol oriġinali tal-1905. Għax iż-żebba kienet ħoxna, kien hemm ukoll ħafna ġips u interventi antiki tar-restawr. Ħdimna ħafna bi blades irqaq biex inkunu nistgħu bil-mod il-mod taħt il-lenti neħħu din iż-żebba u nikxfu ż-żebba oriġinali mingħajr ma nagħmlu l-ebda ħsara. Lupo qalet li meta kien għaddej dan il-proċess bdew jinkixfu diversi affarijiet li lanqas il-poplu Bormlis ma kien konxju minnhom. U li huwa ta' interess li l-xar kif kienu jafu qabel in-nies kien kważi kannella skur ħafna, kważi li jagħti fl-iswed, però x-xar oriġinali tagħha huwa kannella li jagħti fl-aħmar. Din is-sena l-istatwa ser toħroġ fit-toroq b'kuluri differenti minn kif ħarġet is-sena l-oħra, l-istess kuluri li bihom inżebet fil-bidu tas-seklu 20. Il-witch huwa aktar bajdani u aktar fir-roża. Ħarġu dettalji interessanti anka fis-serp, il-kuluri tiegħu huma ħafna aktar bright. Sa ħansitra sibna li l-għajnejn tas-serp kien hemm ukoll eyelashes impittrin fih. U anka id-dettalji li hemm ukoll fl-idejn, l-idejn meta tarhom il-viċin huma dejjem realistiċi ħafna li apparti l-iskultura hija tajba u anke l-kulur. L-arċipriet tal-parroċċa Bormlis għaddu Anton Kassar għal kif ix-xogħol kollu ġie jiswa 15,000 euro li ma kienx involvi biss l-istatwa imma diversi affarijiet oħra fosthom in-niċċa li ġarbet ħsarat kbar aktar kmieni din is-sena. Insomma, kollox jiġifieri bir-raġġiera l-istatwa li ġiet 8,000 euro u raġġiera 4,000 u mbagħad is-saqaf tan-niċċa. L-arċipriet taħar li l-gvern li permezz tal-fond tal-kawżi ġusti fih dan il-Ministeru għall-Finanzi għamel tajjeb għal parti minn din l-ispiża dan fil-waqt li spjega s-sinifikat kbir ta' din l-istatwa fil-Belt Bormliża. Is-sinifikat huwa kbir ħafna, jiġifieri l-istatwa hija l-ikona ta' Bormla u tiġbor biex ngħidlek dak li hu identità Bormliża, l-Immakulata. Ir-restaw ġinawgurat is-sibt fil-għaxija b'funzjoni li fetħet il-festa tal-Immakulata Kunċizzjoni f'Bormla li ser tiġi ċċelebrata nhar it-8 ta' Diċembru.